ħnejdu fl-imkien is-salmi. Jekk tajjeb inżommu quddiem għajnejna li is-salmi li sejrin ngħidu fl-imkien minħabba sitwazzjoni anke tissa ma nistgħux nqasmulkom il-kotba, però ejdu bil-mod intom miegħi. Is-salmi kienu l-istess talb li Ġesu wkoll kien jitlob bħala ludi. U għalhekk ejjew aħna wkoll ninaqdu miegħu biex f'din il-bidu ta' ġurnata oħra nagħtu glorja lil Alla l-Missier. Nitlobkom hekk timxu miegħi u tirrispondu flimkien meta ngħidulkom. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu il-mulej kien inġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Flimkien, Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arku btejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Għal 40 sena domt nistmerlu dan in-nisel u jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk lift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdid fuq artna, keċċiswiet u dlam ta' moħna, reġġa d-dawl għal ħidma xirqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-imdiema lil qalbna biex tjubitek lejk iddawwar lil ħatjin li ħnientek tagħder. Minnek nistennew il-grazzja għax b'takkis mill-qoħ mir-rajna nifdu d-dejn li bih tabbejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li fiħin seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbir tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina, bwiċċna fl-art il-koll nqimu, ġeddet fina l-qalbna njedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Il-ħażen ifesfes lil-ħażin f'qiegħ qalbu, m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. Għax hu jiddandan bil-fehma tiegħu li Alla ma jistax fih isib ħtija x'jistmell. Kliem fommu kollu għerq u gideb, ma jimxix bil-għaqal, ma jagħmilx il-ġid. Fuq friexu jaħseb kif se jqarraq, triq ħażina qabad u ma jwarrabx dak li jew ħażin. Mulej, sa smewwiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. Mola jismewwiet il-ġustizzja tiegħek
bħal blaħar blaqieħ il-ħaq tijek. Kemija għażiża t-tieba tijek u Alla, għaddel ta' ġwenħajk jiskennu u liet il-bnedmin, bnedmin u bejjem int tejnom mulej. Jiġbow bil-ġid tad-dar tijek, tisqijom ix-xmara tal-għena tijek, għax għandek hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tijek naraw id-dawl. Żomm it-tieba tijek ma' min jarfek, il-ġustizzja tijek ma' minu qalbu safja. Ma jersaqx għal fuqi riġel il-gburi, ma titfanix il-barra ejt il-ħażin. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu il-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. Flimkien glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fid-dawl tijek u Alla naraw id-dawl. Mulej, kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Inżġu għanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, olluh u sejħu lill-ismu, għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer min idejn li dewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej, kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu l-ħlejjaq kollha, għax int kellimt u huma saru, intbat l-Ispirtu tiegħek u huwa għamilhom. Ħadd ma jista' jieqa fil-leħen tiegħek. Jiteżżu l-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra jinħall il-ġebel bħax-xema quddiemek. Imma int tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir huwa għal dejjem min għandu il-biża' tal-mulej. Flimkien glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej il-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-aqlat kollha. Irrażżan il-popli taħtna u l-ġnus iqiegħed taħt riġlejna. U jażilna mill-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-popli ta' Alla ta' Abram, għax ta' Alla huma l-kapijiet tal-art u filgħoli ħafna fuq kulħadd. Flimkien glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Mill-ktieb tad-Deuteronomju. Min fost il-popli kollha jinsabu fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu, għax ħabkom, għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dan il-jasar, min id il-Farawn is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u bit-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Flimkien Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq mix-xibka tan-nassab.
Gloria lil-Missier, lil-Liben u lill-Ispirtu Santu flimkien Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Inqumu bil-wifqa. Sinjali rrit nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħalli f'dak tal-profeta Ġona. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdej il-poplu tiegħu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma kien wiegħed fil-modi fomm il-profeti għad-disin tiegħu biex jisalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubiedhom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibgħatilna mill-għoli żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Sinjali rrit nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħalli f'dak tal-profeta Ġona. Is-Salvatur tagħna neħħa l-qadim u ġeddet kollox u ried li l-bnedmin isiru ħolqien ġdid fih. Imberkuh u b'tama qawwija ngħidulu mulej ġeddidna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek flimkien. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Mulej inti wetna sema ġdid u għar ġdida. Tiqaf xi ġeddidna bl-Ispirtu tiegħek biex niġu nitennew bik għal dejjem f'Ġerusalem il-ġdida flimkien. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Ħudna bħaddiema miegħek biex nimlew id-dinja bl-Ispirtu tiegħek ħalli l-għaqda tal-bnedmin isseħħilha iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja, l-imħabba u wissliem flimkien. Mulej l-Ispirtu għaddejs tiegħek. Għamel li nwarbu minn kulas u noqqas ta' ħsieb, imla bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu. Eħlisna mid-deni mulej, tħalliniex ninġibdu mill-fruwat li nessuna il-ġejd veru flimkien. Mulej ġeddidna bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Jew nitolbu it-talba imma jagħtina s-Salvatur tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu mill-ħtijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-għemejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirku il-mulej. Nħejju ruħna biex niċċelebraw issa is-sagrifiċċju tal-Quddisa.
Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan s-sagrifiċċju tal-Quddisa għal ruħ Joseph, Ines Kawki u Frank Xwire. Ijewħuti, nresqu quddiem il-mulej il-fragilità tagħna, imma fiduċjużi għall-imħabba tiegħu infinita nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Bit-tieba u l-ħniena mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin inrażnu l-ġisem u niċċaħdu fil-ħtijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott ta' emejjel tajba bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ara mill-ktieb tal-profeta Ġona. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona u qallu: mur f'Ninwe, il-belt il-kbira u xandrilla li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu il-mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira għall-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal fil-belt beda ġurnata miexi ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe issir ħerba. In-nies ta' Ninwe emmnu f'Alla, nedew sawma u libsu xkejjer mill-kbir saż-żgħir. L-aħbar waslet għand is-sultan ta' Ninwe u qam minn fuq it-tron tiegħu, neħa minn fuqu l-mantel tiegħu, inkesa bix-kora u intasab fuq l-irmiet. U ħarġu xandru u jgħidu f'Ninwe, b'digriet tas-sultan u tal-gbarat tiegħu, la nies, la annimali, la bejjem u lanqas merħliet, ħadd m'għandu jduq xejn u la jira u lanqas jixrob ilma. U jinksew biex kejjer. Kemm il-bnedmin u kemm l-annimali jgħajtu b'qawwa lejn Alla u kull wieħed jerġa' lura minn triqtu l-ħażina u mill-ħsara li jagħmel bideh. Min jaf jekk Alla jibdilux u jisob bih u jdur mill-korla mixowla tiegħu u aħna ma nintilfux. U Alla ra x'għamlu kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina u Alla reġa' bdielu mid-deni li qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Il-kelma tal-mulej. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Qalb maqsuma u sobina. Ikollok ħnina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassar ħtijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġedded fija, la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Qalb maqsuma u sobina. Għax lilek ma jogħġbokx is-sakrifiċċju, noffrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sakrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix u Alla. Qalb maqsuma u sobina. Glorja u tifħir lilek Kristu. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel,
Irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninive, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq, is-sultana ta' nofsinhar għad man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom. Għax hi ġiet mitruf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun. U waraw li hawnhekk hawn min hu aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq, in-nies ta' Ninive għad iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U waraw hawnhekk hawn min hu aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej, din il-kelma l-mulej għala lili u lilek. U l-mulej jqabbel lilna man-nisel ta' Ġona, in-nies ta' Ninive. U jgħidilna għati umu jikkundannaw għaliex in-nies ta' Ninive emnu il-kelma li mwaslilhom Ġona, il-kelma ta' Alla. Jien illum jekk il-bambini rejt sejrin nagħtu bidu għal meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla ta' kull nhar terba tar-Randan. Ħansib ħin għalihom. Ħansib ħin biex inħalli il-kelma ta' Alla tbiddilni u tbiddilni għat-tajjeb. Jew hekk nitolbu għalhekk għal predikaturi li sejrin imexxulna dawn ir-riflessjonijiet matul l-erbat tar-Randan u nitolbu għalina l-koll biex aħna bħan-nies ta' Ninive ma' smieħ tal-kelma ta' Alla narfu induru lejh b'qalb niedma u sobina. Għax kif qalilna is-salmista qalb niedma u sobina int ma twarrabiex u Alla. Alla jwarrab il-gburi, il-min jaħseb li m'għandux bżonn ta' Alla. Għax min jaħseb li m'għandux bżonn ta' Alla, min jaħseb li m'għandux bżonn jisma' l-kelma tiegħu lil Alla u innifsu diġà warbu. Ħuti eżjes jew nresqu it-talbiet tagħna u nitolbu lil Alla l-Missier u ngħidulu mulej qawwi l-ħajja tal-poplu tiegħek. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu tiegħek. Għall-Knisja biex qatt ma tieqaf ix-xandar l-Evanġelju għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha nitolbu. Mulej qawwi l-ħajja tal-poplu tiegħek. Għal politiċi fid-dinja kollha biex iħossu l-bżonn li jwarbu kull tentazzjoni ta' qawwa u gburija iżda bl-għajnuna jaħdmu għal paċi fost il-bnedmin kollha nitolbu. Mulej għalina l-koll biex aħna wkoll narfu nilqgħu il-kelma ta' Alla u nikkonvertu nitolbu. Mulej minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej biex inti tbierek il-familji tagħna. Qawwi l-qalb u għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Qawwi l-ħajja. Ftakar mulej fl-imħabba u t-tieba tiegħek għax il-ħnina tiegħek qibla tarf. Eħles lill-poplu tiegħek minn kull ħażen. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-frott li inti tajtna mulej, aħna ġibna dawn l-offerti biex nikkonsagrawhom lill-ismek. Bħalma inti tibdilhom għalina f'sagrament, hekk ukoll għamel li jkunu għalina ta' fejqana għal dejjem bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfarna ruħna lejn is-sema u tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristus Jedna. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli, aħna nfaħru l-kobor tiegħek u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċ, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miġġo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jent kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kull jum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Saba kolla dawni tribun nejtek, il-mam il-blagġiri il-profetek, il-ħaġ il-ħalġejt sejtni, għalix ma najri sejtni. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Dan huwa l-invit kontinwu li tagħmlilna l-liturġija tar-Randan. Teġġiġna biex quddiem il-kelma ta' Alla aħna niftħu qalbna għalih. Inradbu l-qalb qiebsa u inħallu lil Alla jmexxina. Ejjew fiskiet nitolbu biex fina sseħħ il-bidla li l-mulej jeħtieġ jagħmel fina. Nitolbu. Mule int qatt ma tieqaf magħna titmana u Alla bil-kelma u bis-sagramenti tiegħek. Għamel nitolbuk li dan l-ikel qaddis li tagħtina iġibilna il-ħajja ta' dejjem. Bi Kristus jedna. Żewġ avviżi nħeġġiġkom biex tibqgħu hawn ħalli issa tisimgħu l-ewwel messaġġ, l-ewwel meditazzjoni ta' dawn l-erbat matul dan ir-Randan. Imbagħad irċivejna appell mill-Caritas Stawdex kif tafu fuq l-artal tal-ġenb hemm dik il-qalb tal-karità. Talbuna biex aktar milli flus għandna bżonn urġenti ta' ikel u għalhekk nħeġġukom biex meta tiġu hawn tpoġġu ħdejn dik il-qalb tal-karità xi ikel bħalma huwa għaġin, bottijiet tal-preserves iġġibux ħelu. Ikel. Għax hawn ħafna familji hawn numru sabiħ ta' familji li qegħdin jitolbuna l-għajnuna. Ikel il-Caritas Stawdex għandha bżonn ħrieqi ta' trabi kif ukoll kotri notfa. Għalhekk min jista' jagħmel dan l-att ta' karità poġġu kollox ħdejn dik il-qalb tal-karità u aħna kuljum bil-mod il-mod neħduhom il-Caritas Stawdex. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew nitolbu l-Omna Marija biex hekk tratta bil-qalb tagħna għas-smieħ tal-kelma ta' Alla kif hija leqet il-kelma ta' Alla u tagħta l-ħajja f'ħajjitha. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, fuqna dejjem żomm. Imbierku lil-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Madonna Tapinu, Obetana l-Maltin, għafdalek ġenana, għaxirti fil-qana. Madonna Tapinu,
Bistitesh Ismana, Bistitesh Ismana.